Illum nixtieq li nlaqgħukom ma' dawn iż-żewġ pilastri tal-Parroċċa tal-Qala illi proprju anke s-sena l-oħra flimkien mal-Kunsill Lokali tajnihom ġieħ il-Qala. Għandi hawnhekk lil għidu x'ismek? Frankie u għandna hawnhekk lil Cory. Cory u Frankie huma żewġ aħwa, għandhom ukoll żewġ aħwa bniet li huma tewmin, it-tnejn miż-żewġin. U Cory u Frankie sabu il-ken fil-Parroċċa tal-Qala anke bl-għajnuna li jagħtu hawnhekk fil-Knisja. Fil-fatt il-ġurnata tagħhom hija qasma biex ngħidu hekk fil-Pjazza tal-Qala. Jitilqu mid-dar mis-2:30, jiftħu huma l-Knisja tal-Qala, Frankie jara li jiftaħ il-bibien u l-kotba u Cory jixxerixxa ma' kollha tal-Knisja. Imbagħad hemm l-affarijiet l-oħra li jiġu għal bżonn ta' qabel kull qudiesa, preparazzjoni tal-kalċi, il-bit, l-ilma u l-oski. U lil Cory u l-Frankie nħossuhom meta għal xi raġuni jew oħra rari tagħma forsi jkunu morda bl-influwenza u ma jiġux. Allura tibda tħabber rasek u tħobb xarek biex tiġri tixel u tgħid ara nsejdik. U għalhekk aħna lil Cory u Frankie insibu għajnuna kbira fihom għaliex huma għandhom abilitajiet speċjali. U aħna nixtiequ bħala parroċċa anke nwasslu dan il-messaġġ illi ninkludu lil kulħadd anke persuni speċjali bħal Cory u Frankie illi huma tassew żewġ anġli importanti għall-parroċċa tagħna. Frankie, fisem l-Arċipriet u s-Saċerdot u l-Parroċċa tal-Qala, ngħidlek thank you, anke lilek Cory l-istess. Grazzi ta' kollox, ta' Orlek.